Sistema komprensiva inkluż b'investiment massiġ f'kontenut diġitali. Hekk ġie deskritt il-proġett li ra investiment ta' 54 miljun euro b'kofinanzjament ta' fondi Ewropej li se jara loti ta' laptop lil madwar 12,000 tifel u tifla ta' 7, 8 u 9 sena akademika li attendu kull skola f'pajjiżna, jiġifieri kemm dawk tal-Istat, tal-Knisja u anke privati. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbar dan l-investiment li se jibda jara l-frott tiegħu fil-jiem li ġejjin mal-bidu tas-sena skolastika, dan l-istazzjon tkellem Manila Tart li huwa d-direttur tal-ħiliet diġitali u trasversali f'ħdan il-Ministeru għall-Edukazzjoni. Tart spjega magħna kif dan l-investiment imur lil mill-loti tal-laptop fih innifsu, iżda parti integrali minnu hija l-investiment f'kontenut edukattiv illi huwa diġitali. Jiġifieri miegħu dan il-laptop it-tfal ħajkollhom kontenut jiġifieri tal-suġġetti kollha, speċjalment il-Malti, ġifieri l-ewwel darba f'pajjiżna fejn jonfoqna l-miljuni biex il-Malti ikollna kontenut tailor-made għall-ewwel darba li jkun diġitali. Tart innota kif dan il-kontenut huwa ferm aktar minn traduzzjonijiet ta' kotba jew materjal ieħor, kif dan il-materjal huwa interattiv fejn l-istudenti jistgħu jinteraġixxu biex jitalmu aħjar. Minn barra dan l-investiment fil-kontenut sar investiment ieħor fejn jidħol l-maniġġjar tal-klassi fejn l-istudenti ikunu jistgħu jippreżentaw ix-xogħol tad-dar b'mod diġitali, jagħmlu preżentazzjonijiet u anke quizzes iżda mhux biss. Miegħu jiġifieri ħajjiġi it-training ta' l-edukaturi kollha biex jaraw kif fil-klassi it-tfal jistgħu jitalmu ħafna aħjar, il-filtering illi ġej miegħu jiġifieri it-tfal kemm fl-iskola, kemm id-dar ma jistgħux jidħlu f'ċertu websites jiġifieri biex da jibqa' jiġi ntużat għall-iskola biss.